L-opinjonista Austin Sammut u l-aħħar figura minn bosta li fetħilha kontra id-deċiżjoni antidemokratika tal-Partit Nazzjonalista li ma jħallix il-kandidati għall-elezzjoni tal-kap tal-PN jiddebattu bejnietom jew jiġu intervistati fuq il-medja indipendenti. L-avukat Sammut, magħruf għall-qrubija tiegħu mal-Partit Nazzjonalista fil-passat, sostna fuq il-profil tiegħu ta' Facebook li dawn it-tip ta' regoli restrittivi lanqas għadek tisma' bihom fid-dinja tal-lum. Dan fil-waqt li rrimarka li hu sorpriż kif dawn ir-regoli iddaħlu fis-seħħ mill-Partit Nazzjonalista, l-istess partit li jħabbaq ħafna fuq il-prinċipju ta' trasparenza. Minn barra hekk, l-opinjonista jirrimarka kif votant mhux infurmat ma jistax jivvota tajjeb biex jagħti l-aqwa riżultat għall-partit. Hawn Sammut kien fuq l-istess linja ta' ħsieb tal-editur tal-Moto Today li fil-ħarġa tal-ħadd sostna li regoli stabbiliti mill-Partit Nazzjonalista brabta mat-tellieqa għal kap Nazzjonalista huma restrittivi u juru li l-partit huwa maħkum minn mentalità tas-sedju. Bħal Sammut, l-editur tal-Moto Today qal ukoll li l-Partit Nazzjonalista li jrida ta' paladin tad-demokrazija għandu jirrealizza li d-demokrazija tibda b'mod intern f'din l-elezzjoni għal kap. Bħalhom irreġixxa wkoll l-Istitut tal-Ġurnalisti Maltin li kundanna regolamenti u sostna li dawn ixekklu l-ħidma tal-ġurnalisti u qed jippruvaw jagħmlu sarima fuq it-tip ta' mistoqsijiet li jistgħu jsiru.